Is-sena tal-interpretar hija kuġina tas-sena tat-traduzzjoni. Il-lettriċi Nadja Saliba laqet l-istedina tagħna biex tfissrilna sewwa sew x'nifhmu bil-kelma interpretar u sabiex tgħaddilna tarif dwar l-isfidi u l-opportunitajiet marbuta ma' dan ix-xogħol. L-interpretar huwa għodda, huwa mezz ta' komunikazzjoni li jippermetti żewġ minn nies jew iktar li jitkellmu lingwi differenti sabiex jikkomunikaw bejniethom permezz tal-interpretu li jkun qiegħed jgħin biex nelbu l-ostaklu tal-lingwa u jista' jgħaddi l-messaġġ bejn il-parteċipanti jew il-persuni involuti. L-interpretar huwa differenti mit-traduzzjoni għal fatt li jinvolvi ħafna immedjatezza. Ġifieri inti titiraġixxi għas-sitwazzjoni dak il-ħin, ovvjament jirrikjedi ħafna preparazzjoni, mhux biss ta' vokabularju u anke l-arfin tal-lingwa, imma anke l-arfin tas-suġġett li se jiġi diskuss għaliex ħafna mid-drabi anke f'kuntesti Ewropej għandek esperti jew ministri li qegħdin jiddiskutu suġġett partikolari, allura inti bħala interpretu tkun ippreparat daqs li kieku inti taf dak is-suġġett bħalhom. Allura tkun għandek għodda lingwistika b'saħħitha u fl-istess ħin ukoll għodda ta' komunikazzjoni sabiex inti tkun taf iżżomm ir-relazzjoni bejn il-parteċipanti għaddejja kif mixtieq. Bħalissa biex wieħed isir interpretu il-progress huwa li l-ewwel ikollok degree fi kwalunkwe qasam, ġifieri mhux bil-fors lingwistika. Tista' tkun ġej mill-mediċina, tista' tkun ġej mill-liġi. U mbagħad tapplika l-master tal-interpretazzjoni li għad maqsum fuq sentejn u wara l-ewwel sena inti tista' ġib il-kwalifiki bħala interpretu u bihom taċċedi wkoll għal eżamijiet fosthom anke dawk tal-akkreditazzjoni mal-istituzzjonijiet Ewropej. Lokalment l-opportunitajiet huma ftit għaliex biex jaħdem interpretu jekk taħdem f'kuntest ta' konferenzi, irid ikollok konferenzi li qed jiġu organizzati, ġifieri il-maġġor parti tax-xogħol fejn tidħol interpretazzjoni simultanja qiegħed mal-istituzzjonijiet Ewropej, però permezz anke tal-istudji li jistgħu jsiru Malta, preżentament fl-Università ta' Malta, wieħed jista' mbagħad jaċċedi u jagħmel eżamijiet mal-istituzzjonijiet u jsir parti wkoll mit-teams ta' interpreti li għandna bbażati ġewwa Brussell u Strasburgu. Bħala interpretazzjoni naħseb illi jgħin ħafna biex il-lingwa tibqa' ħajja għaliex qed nevolvu anke ma' żminijiet u qed nevolvu ma' diskussjonijiet illi aħna nkun qed nipparteċipaw permezz tal-interpretazzjoni fihom. Ovvjament il-lingwa Maltija hija waħda mill-lingwi uffiċjali tal-Unjoni Ewropea u għalhekk anke permezz tal-interpretazzjoni nkunu nistgħu nisimgħu u nitkellmu bil-lingwa bil-Malti. Għalhekk ġifieri anke bħala interpretu jrid ikollok livell ta' Malti attiv b'saħħtu ħafna, apparti li tkun qed tifhem il-lingwi l-oħra li minnhom qiegħed tinterpreta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.